Min Marzu tal-2013 lawn ġifieri minn mindu daħlet fis-seħħ l-amministrazzjoni l-ġdida, ir-rata ta' tkabbir ekonomiku kienet ta' medja ta' 3.3% kull kwart ta' sena. Fi-stqarrija l-Partit Laburista spjega li din hija 3 darbiet aktar mit-tkabbir irreġistrat fl-aħħar sena tal-amministrazzjoni preċedenti. Dan intqal għada l-istatistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika għat-tieni kwart ta' din is-sena indikat li Malta kellha t-tieni l-akbar rata ta' tkabbir ekonomiku minn fost it-18 il-pajjiż li jiffurmaw iż-żona euro. Tkabbir ekonomiku ta' 2.9%. Mistoqsi dwar dan it-tkabbir l-ekonomista Malcolm Bray għalhekk. Rata ta' tkabbir li ġiet imħabbra l-bieraħ mill-NSO turi li l-ekonomija Maltija tikber b'rata maġla u rata tajba partikolarment meta nqabbluha mas-sitwazzjoni li hemm fiż-żona euro u fl-Unjoni Ewropea. Din hija xi ħaġa pożittiva. Huwa spjega kif dawn iċ-ċifri jawguraw tajjeb għal pajjiżna. Jawgura li dis-sena jekk ma jkunx hemm xi żviluppi partikolari ġodda fit-tieni nofs tas-sena jidher li ir-rata ta' tkabbir fl-ekonomija għandha tkun rata tajba u probabbli taqbes anke l-miri inizjali li kien ħejja l-Gvern. L-ekonomista Alfred Mifsud jemmen li dan it-tkabbir juri ħidma pożittiva min-naħa tal-Gvern huwa ottimist għal ġejjieni. L-indikaturi huma li jekk l-ekonomija tibqa' sejra kif inhi sejra, speċjalment it-turizmu qawwi li jew fis-sajf, naħseb nagħlqu s-sena bitkabbir ekonomiku l-sena l-oħra kien ta' 2.4%, jien għandi fiduċja li dis-sena jkun qabeż 3%.